Brillanti Singer. Kull nhar ta' erba' mit-12 ta' frar fid-9 eskwarta filgħaxija dejjem fuq One. F'dan il-bini ta' warajja issalvaw ħajjiet, issalvaw familji, ħolma imwet 40 sen ilu. Ħolma ta' Monsinjur Viktor Grek li nhar-l-erba' li għadda ħalla din id-dinja, iżda l-legat li ħalla warah ser jitgawda minn eluf ta' persuni. Il-ħajja ma rridux inqisuha mill-lat ta' żmien li ngħixu, imma mill-ħajja li npoġġu fi żmien. Dan il-kliem tad-deb mill-Monsinjur Viktor Grek li spiċċa poġġih tassew fil-prattika wara li mal-40 sena ilu waqqaf l-Organizzazzjoni Caritas Malta minn dak iż-żmien hawn permezz ta' shelters li fetħet. L-organizzazzjoni rnexxielha sservi ta' kenn, faraġ u għajnuna għal dawk li jkunu spiċċaw vittmi ta' vizzi koroħ bħal droga, alkoħol jew dejn blużura. Permezz ta' din il-missjoni u ħidma ta' Dun Viktor Grek fl-ispirtu ta' solidarjetà u ħidma volontarja, ħafna persuni minn faċex differenti tal-ħajja baqgħu jafu lejxin tagħhom leħ. Dwar dan One News tkellem ma' Miguel Mifsud, ex-plejer internazzjonali tal-futbol, li bis-saħħa tal-Caritas u riabilitazzjoni li kellu jagħmel aktar minn darba irnexxielu jeleb il-vizzju ta' droga. Miguel iltaqa' mal-Monsinjur Viktor Grek l-ewwel darba 25 sen ilu meta kien għadu daqsxejn ta' żagħżugħ ta' 19-il sena. Forsi fajnejja ma kienx daqshekk kbir, però mal-ewwel indunajt bl-imħabba bil-mod ta' kif hu kien jilqa' lilna r-residenti ġewwa il-premises ta' San Blas b'imħabba kbira u kien itina dik il-komfort u jħobbna bħala l-missier tagħna. U ovvjament id-daħqa tiegħu fuq wiċċu hija xi ħaġa sabiħa, xi ħaġa kbira li tik komfort kbir fil-ħajja tiegħek. Iżda Miguel qalilna li l-mixja ta' din il-missjoni għal Monsinjur Grek mhux dejjem kienet waħda faċli, speċjalment fil-bidu tagħha, iżda minkejja dan u kull ostaklu u xorta baqa' ma qatax qalbu. Kellu anka teddid minn nies biex ma jagħmilx biex ma jkomplix jgħin. Jew biex ma jkomplix jiftaħ daw l-affarijiet, meddet ukoll bħajtu saħansitra, però l-imħabba li kellu lejn il-bniedem addict kienet teleb kull biża' li setet li provaw jintimidawh biha. U tenna li kieku ma kienx Dun Viktor Grek kalih kieku llum żgur mhux il-persuna li hu llum. Tul da żmien kollha bis-saħħa tal-programm ħadd għodda kbira jiena li llum il-ġurnata nista' ngħid li nuża fil-ħajja tiegħi ili 6 snin clean u sober u da kollu huwa jiena grat ħafna lej l-odda li ħadd mill-programm illi mingħajr daw l-affarijiet kienet tkun diffiċli ħafna lija biex forsi immur lura fis-soċjetà. Fil-kliemu Miguel kompla li bil-ġid tal-Monsinjur Grek ma gawdix bissu eluf ta' persuni oħrajn li kellhom il-vizzju. Caritas m'għenix biss lili imma għenet ukoll il-familja tiegħi. Il-familja tiegħi ħafna mill-konsegwenzi li jiena ġibt fil-ħajja tiegħi kienu tort tiegħi, però l-familja tiegħi qatt ma saqsit għalihom. Il-Caritas għenet il-familja tiegħi biex tkun taf kif għandha teħħendilja nies bħali. Miguel tem jgħidilna li t-telfa tal-Monsinjur Viktor Grek kienet diffiċli ħafna, iżda jinsab ċert li ħalla din id-dinja kuntent, għax partikolarment kien laħaq skop ewlieni f'ħajtu. Aħna nħarsu lih bħala missierna miet buliedu miegħu u liedu huma aħna li kulħadd beda jmur jarah u jgħid il kulħadd kemm iħobbna. Li mar jintaqa' mal-ħellieq mal-mulej b'mod seren u wettaq dak li kellu wettaq il-perpis tiegħu wettaq.